Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Ħuti, qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa ta' dalgħodu għar-Roħ Mary Ġorda Majna. F'istess ħin minn hawnhekk ukoll nixtieq inħossuna l-koll maqudin anke ma' dawk il-persuni li qegħdin isegwuna permezz tal-internet, partikolarment mill-emigranti tagħna ġewwa l-Awstralja. Insellmilhom u nweduhom it-talb tagħna u npoġġu lilhom u l-familji tagħhom, partikolarment il-morda taħt il-ħarsien tal-Madonna ta' Pina. Biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa mal-Mulej Ġesu, ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna aħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa, mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Atina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u fl-emil. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem it-tieni ta' San Pawla Apostlu l-Korintin. Aħna għarrafnilkom ħuti l-grazzja ta' Alla li jingħatat lill-knejjes tal-Maċedonja għaliex fil-prova l-kbira tas-sofferenza il-ferħ tagħhom kien kbir u l-faqar bla tarf tagħhom safa ta' għana kbir biex taw minn qalbhom għaliex taw minn rajhom kemm setgħu u nixidulkom jien aktar milli setgħu. Talbuna bħeġġa kbira din il-grazzja, jiġifieri li jissieħbu f'dan il-ministeru ta' għajnuna lill-qaddisin. U aktar milli ttamajna aħna huma taw ruħhom l-ewwel lill-Mulej, imbagħad lilna bir-rieda ta' Alla. U hekk tlabna lil Titu li beda dan ix-xogħol biex itemm din il-ħidma ta' ħniena fostkom. Iżda bħalma intom onja f'kollox, fil-fidi u fil-kelma, fl-erf u fiż-żelu kollu, fl-imħabba li aħna rawwimna f'qalbkom, hekk għandkom tistanu f'din il-ħidma ta' ħniena. Minix nordnalkom, iżda permezz tal-ħerqa li wara ħaddieħor, irrid nipprova kemm hi sinċira l-imħabba tagħkom. Imma tafu il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għad li kienani ftaqar minħabba fikom, sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej, faħħar ruħ tiegħi il-Mulej, faħħar ruħ tiegħi il-Mulej, infaħħar il-Mulej tul ħajti kollha, nanni l-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu it-tama fil-Mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom u li jżomm kelmtu għal dejjem. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Il-Mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-Mulej li jeħles lill-imjasrin. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Il-Mulej li jiftaħ għajnejn il-omja, il-Mulej li jerfa lill-milwijin, il-Mulej li jħobb lill-ġusti, il-Mulej li ħares lill-barranin. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Natikom komandament ġdid jgħid il-Mulej,
bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u wobod lill-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom u itolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu woliet missierkom li jew fis-smewwiet. Għax hu itella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin, u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu iżjed? Mhux il-pagani jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum eżies huwa tant ċar, nista' ngħid m'għandu bżonn tal-ebda spjegazzjoni. Nixtieq insemmi biss fatt kurjuż fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kunu perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. F'kelma waħda qed jgħidilna siru ixbħuh, kunu bħalu. Kif hu itella x-xita fuq it-tajjeb u l-ħażin, ix-xemx fuq it-tajjeb u l-ħażin, hekk ukoll intom siru ixbħuh. Meta titwieled tarbija, il-qraba l-ewwel ħaġa kif imorru jarawha, l-ewwel ħaġa li jibdew jiddiskutu bejniethom u jgħidu ara lil min tixbaħ. U nibdew jgħidu tixbaħ lill-omm, tixbaħ il-missiera. In-nies tehem barra, meta jaraw lili u lilek, qed jaraw ix-xebħ tiegħi ma' Alla l-missier. Din hija l-missjoni tagħna eżies. Mhux il-paroli, il-kliem, imma bil-fatti aħna nsiru nixbħu lill-missier billi narfu, naħfru lil xulxin, nitolbu għall-għedewwa tagħna. Nitolbu għal dawk li ma jifhmuniex. U idejna miftuħa dejjem għal kulħadd. Dan maħniex kapaċi nagħmluh weħidna, imma bil-għajnuna t'Alla iva dan jista' jsir. Alla fil-ħnina kbira tiegħu jaħfer il-ħtijiet tagħna u jġeddidna bil-grazzja tal-Ispirtu Qaddis tiegħu sabiex iwassalna biex aħna wkoll naħfru lil min oħati għalina. Ejjew flimkien irresqulu t-talbiet tagħna u ngħidu flimkien ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Għal poplu Qaddis ta' Alla sabiex fidila għal faqar tal-Evanġelju ma jfittix il-ġid tal-art, imma jfittex dak li jibqa' għal dejjem. Nitolbu ġeddidna mulej fil-grazzja tiegħek. Impoġġu fiħdanek mulej lil Gabriel Vella, is-seminarista li nhar il-ġimgħa sejjer jiġi ordnat djaknu. Għamel li jkun għaddej tal-poplu tiegħek skont il-qalb tiegħek. Nitolbu
għalina il-koll, sabiex fit-dawl tal-kelma tal-Evanġelju nitalmu aħna wkoll naħfru lil xulxin kif il-mulej jaħfer lilna, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej dbirek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li jillum ukoll tellajt ix-xemx tiegħek fuq it-tajbin u l-ħżiena, għati lill-uliedek li juru bl-emil l-imħabba tiegħek li jissalva int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, dawn id-doni li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tgħajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej, ma'mul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ogħla ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Omm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li hu iġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tliet evangelijiet lill-Madonna u npoġġu taħt il-ħarsa materna tagħha l-Leżjes morda tagħna u dawk il-persuni u l-familji li qegħdin iduru bihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nfakkarkom li propju bħallum 8 hija l-festa għażiża tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu. Nhar il-Ħadd u s-Sibt u l-Ħadd tirċievu anke fid-djar fuq il-bullettin il-programm tal-festa. Il-quddies nhar il-festa bħallum 8 ikun fil-5, fis-6, fis-7, imbagħad fid-9 il-pontifikal u qudiesa oħra fil-11:15. Fil-għaxija imbagħad ikun hemm qudiesa oħra fil-5, fis-6:30 u pontifikal ieħor fis-7:30 mill-Arċisqof ta' Malta. Nixtieq nfakkarkom li il-postijiet huma dawk li huma. U għalhekk meta l-Knisja il-postijiet ikunu mimlijin, ħadd ma jista' jidħol aktar fil-Knisja, imma tistgħu toqgħodu fuq in-naħa ta' barra bid-distanzi fuq it-suntier. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Fakkarkom ukoll li anke il-pontifikal, dan anke għal benefiċċju tal-morda, ikun imxandar ukoll fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju ta' Pinu u tad-Djoċesi ta' Għawdex. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.